Il-President u l-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Amerikana tal-Operaturi tat-Tours, Terry Dale, iddeskriva lil pajjiżna bħala a rising star. Dan wara li fl-aħħar 4 snin operaturi tat-tours flimkien ma' diversi sezzjonijiet tal-medja irrikonoxxew lil Malta bħala pajjiż potenzjal kbir. U għażiet jgħid li l-preżenza proattiva ta' pajjiżna fis-suq Amerikan qed tbiddel il-mentalità ta' operaturi tat-tours kif ukoll tal-konsumaturi u deskriva dan bħala aħbar tajba ħafna għall-ekonomija Maltija. Ir-rappreżentanta Maltija għall-Awtorità Maltija tat-Turiżmu fl-Amerika, Michelle Buttigieg, qalet li fl-aħħar 4 snin pajjiżna attira aktar operaturi tat-tours. Fil-fatt qalet li n-numru ta' operaturi li qed joffru tours f'Malta żdied bi 30. Hija żidet tajt li t-turiżmu mill-Amerika lejn pajjiżna żdied b'mod sostanzjali minn sena għall-oħra, bl-aktar figuri riċenti jindikaw żieda ta' 35% meta imqabbel mas-sena preċedenti. Buttigieg innotat li dan il-pajjiż ċkejken fil-Mediterran qed iżid fil-popolarità fl-Amerika. Fil-fatt qed jiġġenera interess fost il-konsumaturi u spjegat li dan huwa wkoll riżultat ta' reklamar kontinwu fuq pjattaformi tal-medja li huma popolari ma' min jivvjaġġa. Fil-fatt Malta għal darb'oħra għamlitha fil-listi li jirrakkomandaw l-aqwa pajjiżi għal xi vaganza, fosthom f'dik tal-Lonely Planet, Travel Plus Leisure u oħrajn. Dawn l-aħbarijiet pożittivi dwar it-turiżmu f'pajjiżna mistennija ikomplu fis-snin li ġejjin, kif spjega iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija. Iż-2 miljuni lħaqnihom fit-tmiem is-sena 2016. Fil-fatt li din is-sena sa tmiem din is-sena se nilħu rekord ieħor bla preċedent qegħdin naħsbu illi se nilħu 2 miljuni u 300,000 turist matul is-sena 2017. Bl-MTA se tkun qed tassigura aktar ħidma favur konnettività u aktar reklamar madwar id-dinja biex pajjiżna ikompli attira niċeġ differenti ta' turiżmu. Naturalment qegħdin naħdmu ħafna fuq l-aċċessibilità u l-konnettività. Huwa importanti anzi huwa vitali illi Malta tkun konnessa ma' kemm jista' jkun destinazzjonijiet possibbli. Però mhux biss hekk, qegħdin nafsu ħafna fuq ir-reklamar, fuq il-marketing. Naturalment ħafna minn nefqa mill-budget tal-MTA tmur fuq ir-reklamar għaliex huwa importanti illi Malta tkun fuq ir-radar tas-source markets tagħna. Matul is-sena 2018 u 2019 huwa mistenni li pajjiżna jikser rekord ieħor fin-numru ta' turisti li se jiġu f'pajjiżna. Għana diġà qegħdin naħdmu mhux għall-2018, qegħdin naħdmu għall-2019 għax fl-2018 nafu li ħatkun sena oħra tajba, kalla jrid, u nafu illi naqbżu wkoll 2.3 million illi ħanilħu fit-tmiem din is-sena. Ġifieri qegħdin ħarsu b'mod pożittiv, b'mod konfidenti ħafna anki għall-2018.